Sa mill-bidu tal-kampanja elettorali l-mexxej Laburista Joseph Muscat qed jipprova jilgħab bis-sentimenti tan-nies, tant li għal bosta drabi faħħar il-President Emeritu u ex-Prim Ministru Eddie Kadami. Nhar it-tnejn f'Santa Venera iżda Muscat mar oltre minn hekk, tant li wasal biex qal li Eddie Kadami laħaq il-milja tal-karriera tiegħu fi sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-milja ta' Kadami ġiet bidħul ta' Malta fl-Ewropa. Dikjarazzjoni li xukjat lil bosta peress li huwa fatt magħruf kemm Muscat ħadem kemm felaħ biex Malta tibqa' barra mill-Unjoni Ewropea. U llum qed jipprova jnessil kulħadd id-deċiżjoni żbaljata li kien ħadak iż-żmien. Dan l-istazzjon staqsa lil Muscat dwar dan. Inti għadt li Eddie Kadami laħaq il-milja tiegħu meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Inti fejn kont dak iż-żmien? Malta kont. U x'kont qed tagħmel waqt li Eddie Kadami kien fil-quċċata tal-karriera tiegħu? Qed nieħu sem fil-dibattitu demokratiku ta' dan il-pajjiż. Din hija silta minn dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir li kien sar propju fi żmien tal-kampanja għal referendum dwar l-Unjoni Ewropea. Tkun lesta tifferma ħielet id-dikjarazzjoni kien għajlek din hija parti mill-kampanja ta' li jiddispjaċini intu wieħed mill-fawturi tagħha. Muscat issa bl-aktar mod konvenjenti qed jipprova jagħti l-impressjoni li kien favur l-Unjoni Ewropea meta fil-verità stinka u kampanja biex nibqgħu barra.